L-ewwel weda minn Gvern Nazzjonalista li jsir proġett fi Crafts Village f'Taqali tmur lura għal 20 sen ilu. Kien anke tħejja pjan li kellu jwassal biex suppost titneħħa d-dera ta' telqa u jispiċċaw in-Nissan Ħazz. Fis-sena 2000, seklu ġdid, iżda l-istess wedi, Kabinett ieħor Nazzjonalista prova development brief għal proġett ta' żvilupp tal-Crafts Village. Sentejn wara, Francis Zammid Dimek iħabbar pjan ambizzjuż. Il-Crafts Village kellu jsir villaġġ żgħir bi ħwienet tal-artiġjanat u bi pjazzett fejn isir taħriġ tal-artiġjanat Malti. Kellu jkun hemm ukoll numru ta' cycle tracks u jimnew ġibjuni biex jilqgħu l-ilma ħalli l-post jinżamm nadif. F'Lulju tal-2005 Edwin Vassalla iwiegħed li l-proġett mistenni jibda sena wara. F'Settembru tal-2006 l-Prim Ministru Lawrence Gonzi wiegħed li l-proġett kien ser ikun mexa sostanzjalment sal-elezzjoni ġenerali tal-2008. Fl-2008 ġiet fi tmiema leġislatura oħra u saret elezzjoni ġenerali, iżda l-Crafts Village f'Taqali talla fi stat ta' abbandun. Il-Partit Nazzjonalista iżda fil-programm elettorali tiegħu reġa' wiegħed proġett ta' 28 miljun euro għal Crafts Village li kellu jkun lest din is-sena u joħloq mal-400 impjieg. Madankollu mill-2009 l quddiem iżda dan il-proġett lanqas biss baqa' jissemma fid-diskorsi tal-budget. Il-Gvern ilu 20 sena jwiegħed li hawnhekk fil-Crafts Village f'Taqali ser iseħħu proġetti grandjużi. Iżda kif qed taraw warajja minn dan ma seħħ xejn għax it-telqa għadha tiddomina kull fejn tħares. Biss sal-aħħar weda tkun li ser isiru biss it-toroq fil-Crafts Village għalhekk wieħed isaqsi x'sar minnhom il-wedi tal-Gvern. Wara 20 sena ta' wedijiet mhux imwettqa fi stqarrija maħruġa s-sibt, il-Gvern ħabbar li lejliet it-tmiem ta' leġislatura oħra li ser ikun qed isir huwa li ser ikun qed jingħata wiċċ ġdid lit-toroq fil-Crafts Village li l-aktar jinsabu fi stat ħażin.